Fadal biss ftit ġimgħat minn meta suppost jinħatar prim imħallef ġdid. Iżda Robert Abela għadu m'għamel l-ebda kuntatt ma' Alex Borch sabiex jiġi diskuss min għandu jkun il-prim imħallef il-ġdid ta' pajjiżna. Skont il-Kostituzzjoni ta' Malta, prim imħallef għandu jirtira ġara darba jilħaq l-età ta' 68 sena u l-prim imħallef attwali Mark Ketkuti jinsab propju ftit ġimgħat il-bot minn din l-età. Iżda minkejja li din il-kariga tista' timtela biss b'maġġoranza ta' 2/3 mill-Parlament Malti, il-Prim Ministru Robert Abela għadu lanqas biss ikkuntattja lil Alex Borch sabiex jiġi diskuss min se jkun qed jitressa quddiem il-Parlament għal vot sabiex ikun il-prim imħallef il-ġdid fil-qrati tagħna. Dan kollu kien żvelat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch f'intervista illi saritlu minn The Malta Independent u li ġiet ippubblikata il-ħadd, fejn Alex Borch spjega illi sa issa minkejja li l-prim imħallef Ketkuti għal żmienu fi frar għadu ma ġiex ikkuntattjat mill-Prim Ministru sabiex ikun qbil dwar il-prim imħallef li jmiss, jew sabiex tal-inqas ikun magħruf min se jkun qed jinbotta l-gvern. Fi kliem Alex Borch din id-diskussjoni ma għandix titħalla għall-aħħar meta wieħed jikkunsidra l-importanza tal-kariga ta' prim imħallef, fejn anke fakkar li l-ġustizzja hija propju s-sinsla tad-demokrazija f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi huwa kruċjali li l-persuna li tintażel tkun waħda imparzjali sabiex il-ġustizzja verament issir b'mod ġust f'pajjiżna, fejn huwa rattama tiegħu li Robert Abela jkellmu f'qasir żmien dwar kariga li għandha bżonn appoġġ kemm il-gvern u anke mill-oppożizzjoni, dan anke sabiex jiġi evitat li jiġi affettwat ix-xogħol tal-qorti. F'din l-istess intervista Alex Borch anke wiegħed illi ġala darba l-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern b'differenza totali mill-Gvern Laburista illi ilu jaħb id-dikjarazzjonijiet tal-assi għal xhur sħaħ u se jkun qed irreġġa' lura l-pubblikazzjoni tal-assi min-naħa tal-membri tal-kabinett tiegħu, dan sabiex iżomm ma' kelmtu fejn tidħol it-trasparenza.